Miexi b'ritmu mgħaġġel ix-xogħol fil-villaġġ ta' Snajjaf ta' Qali fejn sa issa sar aktar minn 70% tax-xogħol fl-ewwel fażi ta' dan il-proġett. Bix-xogħol ta' infrastruttura u bini ta' toroq mistennijiet tlesta f'Jannar tas-sena dieħla. Ħabbar dan il-Ministru għall-ekonomija u l-intrapriżi żgħar Chris Cardona f'konferenza tal-aħbarijiet li matul elenka l-miżuri u l-proġetti mħabbra fil-Baġit 2019. Il-Ministru Cardona żied li matul l-ewwel nofs tas-sena dieħla mistennija jitlestew żewġ proġetti fil-Gzira u li se jkunu ta' ġid għall-ekonomija. L-Enterprise Hub se jipprovdi 3000 metru kwadru ta' spazju ġdid tal-intrapriżi fejn se jinħolqu diversi faċilitajiet tal-impjegati. Fil-post magħruf bħala l-Ħofra jinbena kumpless ta' 15 il-workshop industrijali ġodda fuq medda ta' 3500 metru kwadru. Il-Ministru Chris Cardona qal li s-sena li ġejja se tibda l-ħidma fuq liġi l-ġdida dwar iż-żoni għal kummerċ ħieles, magħrufa bħala l-free zones. L-att mistenni jiffaċilita u jattira investiment ġdid fis-servizzi tal-loġistika internazzjonali, filwaqt li se jinħolqu numru ta' impjiegi ġodda u se jattira aktar investiment lejn pajjiżna. Kif imħabbar fil-budget se titwaqqaf fondazzjoni ġdida bl-isem ta' Startup Foundation li staħdem fuq kampanja promozzjonali bilan li waslu l-opportunitajiet li joffri pajjiżna lejn aktar persuni. Il-Ministru Cardona tenna l-impenn tal-Gvern li ngħinu aktar startups, negozji u negozji tal-familja. Qegħdin insaħħu wkoll il-negozji tal-familja billi ninċentivawhom aktar biex ikun hemm iktar pjanar u iktar trasmissjoni tal-negozju minn familja minn ġenerazzjoni għall-oħra. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li s-sena 2019 se tkun sena kruċjali fejn il-Gvern Malti se jkompli bin-negozjati biex pajjiżna jaċċerta ftehim ġust fil-fondi strutturali u ta' koeżjoni li se nirċievu bejn l-2021 u l-2027. Dottor Farrugia qal li għax dan il-Gvern huwa favur in-negozju, 1313 l-intrapriża gawdew minn ta' skemi finanzjati minn fondi Ewropej. Ovvjament ma titħares lejn skemi oħra li għandna bil-permezz tal-SME Initiative mela loans u guarantees vantaġġjużi. Imma wkoll fejn qed nagħtu ħiliet ġodda sal-workforce tagħna, illum qed naraw li għandna il-madwar 1300 SME li għandna fil-pajjiż. Fis-żmien li ġej ovvjament se nkomplu ngħinu il dawn l-SMEs, micro enterprises, b'iskemi ġodda illi jgħinuhom jikbru u jimirħu l-qudiem.